Ġie inawgurat b'mod uffiċjali l-bini li minnu ser ikunu qed joperaw l-avukati fl-Uffiċċju tal-Avukat tal-Istat dan wara restawr estensiv li sar f'Kasa Skalja fil-Belt Valletta li nbidlet fl-uffiċini ġodda għal dan l-avukat f'funzjoni kostituzzjonali. Il-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zammit Lewis li fetaħ b'mod uffiċjali dawn l-uffiċini stqar kif din kienet sena ta' riformi kbar fil-qasam tal-ġustizzja, stqar li wara li kien hemm is-separazzjoni ta' dan l-irwol minn dak tal-Avukat Ġenerali, issa kien naturali li dan il-bini wkoll joffri uffiċċju separat għall-avukati fl-Uffiċċju tal-Avukat tal-Istat. Dan ikompli juru l-impenn tagħna mhux bid-diskors, mhux biss bil-liġijiet istituzzjonali u riformi kostituzzjonali, però wkoll b'investiment serju fil-qasam tal-ġustizzja. L-Avukat tal-Istat Dr. Chris Soler spjega kif dawn l-uffiċini għandhom post fil-Belt Valletta li huwa loġistikament tajjeb minħabba li huwa post ċentrali, dan fil-waqt li għandu post simboliku wkoll. Meta jkollok post, sit bħal da tant importanti, viċin daqstant ta' dawn l-istituzzjonijiet, però xorta waħda kif għadni kemat fl-inaugurazzjoni, distintu separat mill-uffiċini l-oħra u allura sabiex wieħed jiggarantixxi l-indipendenza kostituzzjonali, s-setup huwa ideali, naħseb li dan se jiffaċilita x-xogħol tagħna u l-qadi ta' dmirijietna.